Dan il-programm huwa adattat għal kull età. The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Gozo, Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Fost dak li l-Gżejjer tagħna huma magħruf għalih hemm l-ammont ta' knejjes f'konċentrazzjoni żgħira ta' art li għandna. Il-Gżira ta' Għawdex li għandha mal-50 knisja tattira liha mhux biss il-Maltin devoti imma numru ta' viżitaturi kull sena. Infatti, it-turiżmu reliġjuż sar niċċa ta' turiżmu illi dejjem qed tikber. U ngħiduha kif inhi, il-knejjes tagħna mhumiex biss binjiet, imma tempji b'istorja, monija b'xogħlijiet tal-arti li ma bħalhom u b'arkitettura li tirrifletti l-istorja tagħna. Għawdex issib kemm knejjes minn b'arkitettura barokka tas-seklu 17 sa dik neoklassika. Issib minn kappelli żgħar u intimi sa knisja b'koppla li fost l-akbar fid-dinja. Illum fir-Rabat żort il-Knisja Kolleġġjata ta' San George li għadu kif salila restawr dan l-aħħar, knisja kolleġġjata bi stil barokk li tiġbed lejha tista' tgħid nofs ir-rabtin li huma devoti ta' San George. In-nofs l-ieħor imbagħad huma devoti ta' Marija Assunta. Illum ġejt inżur il-Katedral ta' Santa Marija Assunta, katedral li hija ġewwa Citadella, famuż ħafna mal-Maltin imma l-Awċin sintendi illi huma devoti jiġu hawn għaċ-ċerimonji għall-quddiesa illi jkun hawn regolarment. U jiena ġejt inżuru għax anke hawn ħafna xogħlijiet tal-arti li wieħed sabiħ illi japprezza meta jkun qed iżur il-Gżira ta' Għawdex u ovvjament illi għandha l-Katedral tagħha. Ma tistax ma tammirax il-kapolavur tal-pittura ta' din il-koppla illi hija ċatta u tiddistingwi l-Katedral ta' Għawdex propju għalhekk għax huwa katedral mingħajr koppla, imma meta tkun ġewwa permezz ta' din il-pittura inti taħseb illi hemm koppla. Din hija l-patruna Sant'Ursola, l-patruna tal-Gżira ta' Għawdex u hija wkoll il-patruna tal-istudenti. Għaliex l-istorja ta' Sant'Ursola hija waħda interessanti ħafna. Kienet Ingliża fi żmien il-300-400, kienet vjaġġata l-Ewropa u mbagħad marret lejn l-Asja u reġgħet ġiet lura l-Ġermanja fejn mbagħad kienet ġiet maqtula ma' tfajliet verġini l-oħra, imma li kellha Sant'Ursola kienet illi hi kellha din il-ħaġa li titteduka lin-nisa. Immaġinaw f'dawk iż-żminijiet patruna bħal di mara li taqbes għad-drittijiet u biex tippromovi l-edukazzjoni għan-nisa. Issa Gżira ta' Għawdex kienet fortunata illi takkwista ir-relikwa li hija parti mill-lit tagħha li qiegħda fis-sider, fil-parti tas-sider ta' din l-istatwetta. Hawnhekk ukoll għandna r-relinkwa ta' Papa Piju d-9 li huwa importanti ħafna għall-Awċin għaliex u kien hu propju l-Papa illi għamel l-Għawdex ikollha dioċesi tagħha għaliex qabel kienet ma' Malta, tagħmel ma' Malta, ma mbagħad Papa Piju 9 għamilha d-dioċesi tagħha. Din hija
l-istatwa ta' Santa Lucida li fil-fatt insab ukoll ġewwa l-Katedral ta' Għawdex. F'Għawdex hawn 15-il parroċċa, però fil-Katedral biss issibu relikwa ta' qaddisa femminili. Il-bqija l-oħrajn huma kollha maskili. Hawn qegħdin ġol kappella tar-relinkwi illi s-saqaf tagħha għadu kif ġie mpitter riċentament. Is-saqaf tas-sagristija tal-Katedral ġewwa Għawdex ġie mpitter fl-1880 mill-artist Domenico Brusci, The Triumph of Faith. Iġġib l-isem. Hawnhekk hawn il-pitturi ta' 12 l-Apostlu. Dawn darba kienu l-proprjetà ta' Fader Albino Menville, illi kien l-aħħar Gran Prijur tal-Ordni ta' San Ġwan f'Malta mill-1750 ilhom. U minn dan il-katedral tiġi ċċelebrata il-Festa ta' Santa Marija kull 15 ta' Wissu, li ilha tiġi ċċelebrata minn tal-inqas 700 sena u għal ħafna minnhom kienet iċ-ċelebrazzjoni prinċipali ta' Għawdex. Iċ-Citadella baqalix niskopri u llum ħaniltaqa' ma' Bajada minn wirt Għawdex. Żagħżugħ li twieled barra minn Xtutna imma ġie jgħix Għawdex ta' ġuvnoġġ kejken u jħobb ħafna l-wirt kulturali u t-tranquillità tal-ħajja wċija. All right, Ryan, kif inti? Tajjeb. Allura li ħanara dawn l-array shelters imma wkoll is-silos li hemm fuq. Ekku. Jarawhom ħafna nies is-silos. Ħafna nies. Vera? Eluf ta' nies. Jiġu għalihom. Eluf ta' nies kull sena jiġu. Jiena mhux ħanisti ngħidlek, ma kontx naf bihom. Okay? Issa llum. It's a hidden gem. It's a hidden gem, eżatt, proset. Issa llum ġejt narhom ukoll. Warajk, mela l-ewwel ħanaddu minn dal-air shelter illi tħaffer fi żmien il-gwerra sintendi u kien wieħed mill-akbar shelters li kienu jfittxu n-nies tar-raba taw taċ-Ċittadella Għawdex. Ovvja bħal kull air shelter għandu haunting feeling tiegħux. Imma ndukrazza bih bid-dawl ġi ma tkunx għalfej. Tiprenduh. Sabiħ ħafna bil-fatti għax issa dħalt ftit shelters differenti ta' madwar Malta. Allura qed nieħu idea ta' x'qed inkun qed nistenna. Ekku. X'għandu partikolari dan ta'? Dan ix-shelter għandu 32 rooms, cubicles. L-kbar. Il-gvern kien ħallas biex titħaffer il-biċċa tan-nofs, però n-nies iridu jħaffru their own rooms, jiġifieri l-kmamer tagħhom bil-flus tagħhom. Kollox ix-shelter kien jiswa xi 1000 sterlina. Dak iż-żmien. Dak iż-żmien. Ħafna, Fin-1941. Eżatt. Tħaffer. Illa, u fi ħafna kmamar mawx ħafna shelters li fihom ħafna kmamar sa fejna fil. Ekku, wieħed mill-ikbar f'Għawdex. Wieħed mill-ikbar u x'Għawdex, jiena rawhom ftit. Ġifieri daw kienu jkunu dar il-kamra privata tan-nies jew ta' xi ħadd partikolari? Il-kamra privata tal-familja. Tal-familja. Tal-familja li ħallset għalija. Okay. Però kellhom xi restrictions ukoll għax pereżempju ma stawx jagħmlu bibien. Le. U il-gvern ta' dak iż-żmien il-gvern Ingliż kien jipprova li ma jkunx daqshekk kumdità li n-nies jibqgħu hawn isfel. Għaliex hawn isfel billi kien spazju magħluq ħafna iktar mart, eżatt, mart u l-kondizzjonijiet ma kinux mill-aħjar given the closed space. Daqshekk. Allura kienu jippruvaw ma jkunux daqshekk kumdità hawn isfel. Bejn gwerra u tħossok safe u l-kumdità tażel li tħossok safe u x'vera.
Mixja għal dawn it-toroq dojoq taċ-Ċittadella tipiċi ta' belt medjevali iffortifikata u tkompli tiskopri aktar irkejjen. Ġbidna lejn ix-xlokk għal bastjun ta' San Mikil. Mela hawnhekk hawn qed nara dan il-Gunpowder Magazine smajt bih u ġej biex nara. U l-hemm ġewwa il-grain silos. Issa jiena tallimt is-sena l-oħra illi bħalma l-assedju l-kbir hija xi ħaġa kbira għal ġrajja ta' Malta u ta' Gżiritna, għal Għawdex l-assedju tal-1551 meta fil-fatt it-torok ħatfu u ġveru lil Għawdex u dak iż-żmien il-Grammastri iddeċidew li jimmodernizzaw il-Ċittadella u bekk dali ħanaraw illum, vera? Eżatt, proset. Ġifieri dan ta' żmien il-kavallieri wkoll il-gunpowder. Eżatt. Inbina fis-17th century, ma nafux eżatt id-data, però inbina fuq din naħa ta' Ċittadella għaliex in-naħa l-oħra kien iktar prone to attack. Allura kienu jibnu fuq in-naħa fejn il-gunpowder ikun safe. Eżatt. Għax għall-ħares. Jekk jaqa' xi ħaġa u jisplodi kollox. Eżatt. Okej. U daw? Dawn huma replika tal-gunpowder barrels. Okej, ġifieri jekk kienu jżommuhom il-gunpowder. Xi ħaġa hekk. Jimlew il-kanuni. Eżatt. U x'hekk? U issa se naraw naqra kanuni isfel ukoll. Ir-restawrati wkoll. Tajjeb li ngħidu li Wirt Għawdex ħadu ħsieb il-biċċa l-kbira tar-restawr li ħanaraw li naraw illum ukoll ġewwa ċ-Ċittadella. Eżatt. Wirt Għawdex ilu minn 1981, founded in 1981. Kien propja beda bħala l-belt il-qadima, għadha jisimha l-belt il-qadima, ġewwa hawnhekk ċ-Citadel. Do ħafna ċwievet rajin isu San Pietru qed nħossu. Kullum kienet jiftaħ li ġejn ovvjament wara l-ħin tal-viżitaturi ħalli nkunu nistgħu ma niddisturbaw il-ħadd u niffilmjaw. X'kull kamra hawn? Il-kamra tħaffret mill-Ingliżi. Din tħaffret mill-Ingliżi biex ikunu jistgħu jaċċessaw il-grain silos li huma kkonvertjawhom għall-ilma. Okej, jiġifieri fi żmien il-kavallieri il-grain silos minn fejn kienu jiġu aċċessibbli allura? Issa infatti kif se tara hemm bokka fuq. Biss, għax huma kienu jużaw għall-qamħ il-kavallieri. Eżatt. Okej, ħna Roma għandi kurzita. Impressjonanti, Ara da ikbar minn dak, jisu jinħass. Għaw tlieta, wieħed ikbar mill-ieħor, mhux kollha l-istess size. Jiġifieri daw kienu jaħdmu bi prinċipju li inti hemmhekk jitfgħu il-grains. U għaw ma kienu mnifdin? Le, ma kienux mnifdin, hawnhekk nifduh l-Ingliżi wara x'inhu mbagħad bdew jużawha l-ilma. Għal min ikun qed jagħmel il-mixja taċ-Ċittadella kif taslu f'din il-parti u taraw dawn qishom ħodbiet, dawn huma lotjien ta' silos. Ta' 3 silos ta' żmien il-kavallieri li kienu jintużaw għal qamħ dak iż-żmien, imma mbagħad fi żmien l-Ingliżi ġew konvertiti għall ilma u baqgħu jintużaw għall-ilma sal-2004.
Wara li skoprejt ftit oħra dwar il-Katedral ta' Għawdex u ċ-Ċittadella, irħejtilha lejn ix-Xlendi. Fit-tieni parti tal-programm ser inlaqqakom ma' waħda minn nisa imprenditriċi l-aktar reżiljenti Għawċin. U nispiċċa l-mawra tiegħi fil-gżira ta' Tliet Għoljiet b'kunċert mill-isbaħ tal-grupp Etnika. Ħajja waħda għal-pinni